Il-Gvern se jkun qed jinvesti 6 miljun euro oħra għal proċeduri tal-IVF. Dan wara li ftit tal-ġimgħat ilu ġiet estiża l-iskema ta' rifużjoni tal-mediċini tal-IVF li dawk il-ġenituri prospettivi li jagħmlu jew se jagħmlu it-trattament ta' prokreazzjoni medikament assistita fi kliniċi liċenzjati privati f'Malta. Dan tħabbar waqt konferenza l-aħbarijiet fil-Ministeru għas-Saħħa u l-Anzjanità Attiva hekk kif il-Ministru Joe Bela sostna li l-Gvern kommess li jibqa' jagħti s-sostenn meħtieġ u jkompli itejjeb is-servizz offrut. Il-Ministru Abela spjega li wara diskussjonijiet li saru mar-regolatur ewlieni tas-settur li l-Awtorità għall Protezzjoni tal-Embryon, il-Gvern se jkun qed jidħol f'negozjati mal-uniku tissue establishment liċenzjat f'Malta u li joffri s-servizzi kollha tal-IVF fil-privat. Il-Ministru Abela kompla jispjega li fi żmien 6 xhur se jkunu qed joffru s-servizz lil madwar 650 ġenitur prospettiv bl-ispiża kollha iġorra l-Gvern. Dawn jinkludu 300 ġenitur prospettiv li se jkunu qed jagħmlu l-IVF madwar 200 ġenitur prospettiv oħra li llum għandhom l-embrjoni kriopreservati f'Mater Dei u qed jistennew embryo transfer, madwar 100 ġenitur prospettiv li qed jistennew IVF bl-użu ta' donor sperm fost oħrajn u madwar 50 ġenitur prospettiv li se nagħtaw is-servizz tal-IUI kif ukoll is-servizz ta' PGTM fejn meħtieġ. Hawnhekk qed nitkellmu fuq bewwet ieħor 650 koppja li huwa numru notevoli u b'dan l-investiment ta' 6 miljun euro nixtiequ noffru l-aħjar ċans lil kull wieħed u kull waħda minnhom. Il-Ministru Abela stostna li l-Gvern impenjat li jipprovdi servizzi tal-IVF bla interruzzjoni biex tkompli tinżamm l-ogħla effiċjenza fl-indirizzar tal-listi ta' stennija. Aħna bħala Gvern kommessi li nkomplu ntejbu s-servizzi tagħna ġewwa Mater Dei u nixtiequ nkomplu niżviluppawhom, però n-numri huma dak li huma aħna ma nistgħux nagħlqu għajnejna l-bżonnijiet ta' dawn il-koppji u malajr kemm jista' jkun irridu ngħinuhom bil-gamma sħiħa ta' servizzi li l-privat jista' joffri.